Id-deputat nazzjonalista Joe Giglio iddefenda il-parir li tal Daniel Joseph Meli eżażuh akkużat li bieħ malware fuq dark web biex jintuża għal hacking fuq ċittadini Amerikani. Wara li l-Partit Nazzjonalista permezz ta' Bernard Grech u Karol Aquilina ħareġ jattakka pubblikament lid-deputat tiegħu stess, Joe Giglio, b'dan tal-aħħar tkellem mal-Malta Today. Ironikament, Giglio għamel tiegħu l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista li attakkatu, iżda mbagħad iddefenda l-parir li tal il-Meli biex jaċċetta li jiġi estradit biex jaffaċċja l-akkużi kriminali fl-istat ta' Ġorġa. Mal-Malta Today Giglio qal li huma tax parir ħażin lil-Meli biex jaċċetta min jeddu l-estradizzjoni u dan għamlu fosthom fid-dawl tar-rieda ta' Meli li jikkopera mal-investigaturi. Fil-parir li ta' Giglio lil Meli li minn xhieda fil-qorti jidher li dan tagħulu f'telefonata sempliċi ta' nofsija u mhux wiċċ imbuċ id-depo, Giglio qal lil Meli biex dan jaċċetta l-estradizzjoni u li jista' jeħel sa 5 snin ħabs. Ir-riżulta li bl-akkużi li Meli huwa akkużat wara l-investigazzjoni mill-FBI li tmur lura anke għal attivitajiet allegatament illegali minn Meli li jmorru lura għal 12 sena, iż-żagħżugħ jista' jeħel ħabs id-doppju ta' kemm kienet jistma' Giglio. Sussegwentament Meli biddel lil Giglio fid-difiża tiegħu ħatar avukati ġodda fejn qed jappella mill-estradizzjoni. Intant, minn wara l-kwinti, Giglio jinsab irrabjat li spiċċa imbarazzat mill-partit tiegħu stess li fis-stqarrija qal li l-estradizzjoni ta' Meli hi inaċċettabbli. Dwar dan il-Gvern anke tkellem mal-familja ta' Meli li qed tappella biex l-akkużat ma jkunx estradit anke jekk inizjalment Meli għażel li jiġi estradit fuq parir ta' Giglio. Il-Gvern qal li wieħed għandu jirrispetta d-deċiżjonijiet tal-qrati u ftehim li sar bejn il-Gvern Malti fl-2006 u l-Gvern Amerikan dwar estradizzjoni ta' ċittadini bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Gvern talab lill-Oppożizzjoni biex tapprezza dawn il-kumplessitajiet legali u qal ukoll li qed jevalwa kull mezz fil-parametri legali u anke oħrajn biex min kiser il-liġi f'Malta jaffaċċja l-ġustizzja f'Malta. Dan fil-waqt li se jkun qiegħed jassigura salvagwardji aktar b'saħħithom fil-proċedura fejn persuna tagħti volontarjament il-kunsens tagħha għall-estradizzjoni. Intant, mhux l-ewwel darba li Giglio spiċċa fil-mira tal-partit tiegħu stess. Meta kienet jiddefendi l-interessi tal-klijenti tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qajru li qed jiddefendi Tender Maħmuġ. Dan meta Giglio ddefenda kumpanija li forni dajes lil Transport Malta u li l-awtorità ma kienx kuntenta bihom tant li ma ħallsitx għalihom u hemm proċeduri fuq dan il-każ. Giglio baqa' jiddefendi l-interessi tal-kumpanija li l-Partit Nazzjonalista spiċċa joħroġ stqarrijiet pubbliċi fuq il-każ u fl-istess ħin jimbarazza lil Giglio.